Proġett estensiv ta' riġenerazzjoni u riabilitazzjoni tal-kumpless Citygate fid-daħla tal-Belt Valletta se jitrasforma din iż-żona ewlenija f'ċentru modern, sigur u aktar iffukat fuq il-komunità fis-sentejn li ġejjin. Il-proġett b'investiment ta' 5 miljun euro qed jitmexxa mill-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, il-VCA b'kollaborazzjoni mad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li wara snin ta' telqa u nuqqas ta' manutenzjoni, iż-żona tilfet ħafna mill-valur estetiku u soċjali tagħha. Sostna li l-proġett għandu lan li joħloq ambjent aktar ħaj, aċċessibbli u sigur li jkompli jsaħħaħ ir-reġenerazzjoni tal-kapitali. Fost il-miżuri ewlenin hemm ir-reġenerazzjoni tal-istabbilimenti tal-ikel u l-ħwienet fil-livell terran, filwaqt li l-okkupanti preżenti se jżommu l-kirja tagħhom bl-istess opportunitajiet ta' inkwilini oħrajn li għandhom proprjetajiet kummerċjali f'postijiet tal-gvern. Dawn l-ispazji se jiġu modernizzati biex joffru servizz aħjar lill-pubbliku, inkluż b'aċċess sħiħ permezz ta' lifts u escalators. Dan huwa investiment li qed nagħmlu kif ħabbarna fil-budget li għadda biex anka Citygate tieħu l-glorja li jixri ilha. Citygate illum meta tiġi hawnhekk m'hawnx id-dera li wieħed jixtieq f'belt kapitali Ewropea u aħna rridu li l-esperjenza ta' min jiġi hawnhekk tkun waħda mill-isbaħ. Dan huwa proġett li qed naraw li ħajkun jġib miegħu investiment mill-Gvern ta' 5 miljun euro, huwa proġett ukoll illi fuq bażi ta' sentejn se naraw illi isir mingħajr ma noħolqu inkonvenjenti kbar lil ħwienet infushom. Element ċentrali tal-proġett se jkun spazju multifunzjonali ġdid fl-ewwel solar maħsub biex jilqa' attivitajiet kulturali, kreattivi u soċjali. Se tinħoloq ukoll żona sensorjali u ta' benesseri b'ambjent kalm u immersiv, b'dawl adattat, ħsejjes rilassanti u installazzjonijiet interattivi. Il-pjan jinkludu wkoll spazju għal wirjiet temporanji tal-arti biex artisti emerġenti u stabiliti jkollhom pjattaforma fejn jesebixxu x-xogħlijiet tagħhom. Minn barrek, l-assa tal-Pulizija tal-Belt se tiġi rilokata fiż-żona ta' fuq tal-kumpless biex tissaħħaħ il-preżenza tal-infurzar tal-liġi. Preżenti waqt it-tnedija kien hemm ukoll iċ-chairperson tal-VCA Jason Mikallef u s-sindku tal-Belt Valletta Olaf Mackey fost oħrajn. Mikallef li fl-aħħar snin mexxa trasformazzjoni sħiħa biex il-kapitali llum qed titgawda fil-potenzjal b'saħħtu tagħha, tenna li dan il-proġett ta' Citygate ukoll ilu fil-ħsieb li jitwettaq u parti minn sensiela ta' proġetti li jitresqu kull sena għall-approvazzjoni u issa ġie inkluż fil-budget għal din is-sena.